Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Flusek. Fil-programm tal-lum ser nibdew billi nilqaw żewġ rappreżentanti tal-Banco Valletta PLC, Elvia George, Chief Finance Officer, u Marisa Abdilla, Executive Finance, sabiex nitkellmu dwar riżultati li għadu kif ħabbar il-Banco Valletta għall-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Elvia, Marisa, nsemmilkom nilqakom għall-programm. Elvia, il-grupp Banco Valletta għadu kif ħabbar profitti qabel it-taxxa ta' 54.3 million għall-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, meta mqabbel ma' 13.5 miljun euro tas-sena ta' qabel wara li ħalla l-provvediment ta' 75 million f'Ġunju tal-2018. X'wassal għal dan ir-riżultat? Mela kif qed inti tajjeb il-profitti li ħabbar jumejn ilu il-BOV Group kienu jammontaw għal 54.3 miljun euro. Dan jekk inqabluh ma' il-kapital li għandu l-bank jirriżulta f'return on equity qabel it-taxxa ta' 10.7% illi tikkompara tajjeb ma' ROE oħra ta' banek Ewropew. Meta nqabluh ma' riżultat tas-sena l-oħra jidher li hemm differenza kbira għax 54 miljon ma' 13 miljon ovvjament hemm qabża kbira. Imma kif qed tajjeb inti is-sena l-oħra il-bank warrab ammont ta' 75 miljun bħala provvediment għal ċerta litigations illi l-bank jista' jkollu. Kif qed naraw fil-grafika, apparti il-key ratio tal-ROE ta' 10.7%, key ratio ieħor li huwa il-cost income ta' 59.6%. Dan huwa miżura ta' effiċjenza u jfisser illi għal kull 100 euro illi l-bank idaħħal ikun qed jonfoq kważi 60 euro fi spejjeż. Semmejtilna li wara tnaqqis fil-profitti għall-ewwel nofs ta' din is-sena kien hemm xi forma ta' investimenti. Tista' forsi telabora ftit fuq dan? Iva. Infatti wieħed mill-affarijiet li laqtuna fir-riżultati ta' dawn is-6 xhur li għadu kemm ħabbar il-BOV kien it-Transformation Program li ovvjament qed jimpatta l-ispejjeż u Marisa tispjega naqra iktar fid-dettall minn hawn ftit ieħor. It-Transformation Program huwa programm intensiv ħafna illi huwa maqsum fuq sentejn. Il-bank bl-għajnuna ta' konsulenti rinomati barranin ħa jagħmel numru ta' inizjattivi biex ikonna bank iktar b'saħħtu, iktar sod, illi huwa importanti, speċjalment illi il-BOV huwa bank li huwa sistematikament importanti fl-ekonomija Maltija. Dan il-programm illi ħajħares lejn ir-risk culture ta' bank, ir-risk management, ir-risk appetite, beħsibu illi jieħu firxa ta' sentejn. Issa s-sena l-oħra kif semmejt qabel ukoll inti l-bank ipprovda għal 75 miljun f'litigation provision. Xi żviluppi kien hemm f'dan ir-rigward? Infatti fis-6 xhur li għadhom kemm għalqu f'Ġunju ta' din is-sena ma kien hemm l-ebda tibdil f'din il-provision li l-bank warrab is-sena l-oħra. Dawn it-tip ta' provisions li jinqalgħu in the normal course of business l-ewwel darba li warrab dal-ammont kien f'Ġunju tal-2018. F'Diċembru meta kien hemm il-pubblikazzjoni tal-full year's results, il-bank jerġa' jħares lejn il-każijiet li jkollu qudiemu u jerġa' jagħmel assessment biex jara jekk għandux bżonn iżid jew inaqqas dawk il-provisions li jkun warrab. F'Ġunju la kien hemm publication date oħra, il-bank reġa' jagħmel assessment u it-tliet każijiet kbar li għandu qudiemu l-bank bħalissa huma l-każ tad-Dejulumar, il-każ tal-Falcon Funds u l-każ tal-Property Fund. Ħanibda bl-aħħar wieħed. Il-każ tal-Property Fund meta ġiet quddiem l-arbitru dasab kontra l-bank. Il-bank appella mid-deċiżjoni u instema mill-qorti tal-appell. Issa l-qorti tal-appell mistennija li tagħti d-deċiżjoni tagħha f'Novembru li ġej, ġifieri dik terġa' tiġi ressessjata il-pożizzjoni wara tinqata' il-sentenza tal-qorti tal-appell. Fil-każ tad-Dejulumar, illi huwa l-ikbar każ li bħalissa qed jiffaċċja l-bank, matul dawn is-6 xhur il-bank kompla biex isaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu. Mela
każ quddiem il-European Court tal-Human Rights beda. Għax il-bank meta għamel il-provvediment ħass illi fejn qed jinstema l-każ jista' jkun li m'hemmx il-comfort ta' fair hearing. Fil-każ tal-Falcon Funds għalkemm għadu infetaħ l-ebda każ fil-qorti, hemm taħdidiet għaddejjin bejn il-partijiet biex jippruvaw jaslu għal xi ftehim. Meta mill-assessment f'Ġunju ħass il-bank illi il-75 miljun illi twarbu is-sena l-oħra huma biżejjed skont l-informazzjoni li għandna bħalissa. Ovvjament, jekk ikun hemm żviluppi ġodda, il-bank ikun irid jieħu passi biex jaġġusta il-provvedimenti li jkun għamel. Elvia, minkejja profitt sodisfaċenti, il-bank ħass il-ħtieġa li ma jiddakjarax interim dividend. Għaliex il-board wasal għal din id-deċiżjoni? Din hija deċiżjoni li l-board iħares leha f'kull 6 xhur, kull meta jkun ħajpubblika r-riżultati. Kif jaf kulħadd is-sena l-oħra, la fl-interim u laqqas fil-final ma kien tħallas dividend. Il-raġuni prinċipali hija illi il-kapital ta' bank ta' istituzzjoni finanzjarja huwa il-gold standard u wieħed mill-modi kif issaħħaħ il-kapital huwa li l-profitti illi l-kumpanija tagħmel flok jiġu mqasma bħala dividend jiġu miżmuma plowed back fil-kumpanija. Dan ifisser illi il-main objective tal-bank illi ikollu bank sod, bank safe, bank sigur billi kollu kapital b'saħħtu qiegħed jilħu. Having said that, għalkemm għal dawn is-6 xhur il-board iddeċida illi ma jqassamx dividend, is-sitwazzjoni fl-aħħar tas-sena tiġi assessjat ovvjament wieħed irid jieħu il-board jieħu into consideration l-andament tal-business fl-aħħar 6 xhur, il-guidance li jtuna il-regolaturi tagħna u jassessja jekk imbagħad sejna ta' cash dividend fl-aħħar tas-sena jew le. Ħandur ftit fuqek Marisa, it-dħul mill-operat baqa' fil-livell tas-sena l-oħra, mentri l-ispejjeż rajna li kibru b'27%. Tista' tgħidilna forsi x'wassal għal dan? Iva. Kif qed tajjeb inti it-total operating income li jikkonsisti primarjament it-tħul mill-imax u minn tħul ieħor bħal commissions, etc. baqa' fuq l-istess livell tas-sena l-oħra, ġifieri 127 miljun. Jekk inħarsu l-ewwel lejn l-interest income, hemmhekk il-banka meqliħ ta' kważi 78 miljun, ftit inqas mis-sena l-oħra, iżda xorta du jirrappreżenta iktar minn 60% tal-operating income tal-bank. Dan it-tnaqqis minimu huwa riżultat ta' livelli ta' likwidità għolin li l-bank ovvjament qed ikollu impatt tagħhom minħabba negative interest li jħallas, minħabba eżerċizzju msejjaħ Treasury Capital Optimization fejn hemmhekk il-bank l-għana ewlieni tiegħu li jagħmel użu iktar tajjeb mill-kapital. Min-naħa l-oħra, positives kien hemm ukoll, kellna żieda fil-loan book li waslet ukoll għal impatt pożittiv fuq l-interessi. Kif ukoll fin-naħa tad-depożiti li max li nħallsu naqas ftit minħabba tibdil fil-volumi u wkoll fit-tnaqqis ta' dejn tat-tip subordinated. Fl-operating income insibu wkoll dak li nsejħulu commissions. Commissions laħaq il-50 miljun u prattikament jinkludi 3 tipi ta' revenues. Hemmhekk għandek fees u commissions li kienu ftit inqas żgħira mis-sena l-oħra minħabba l-fatt li s-sena l-oħra esperjenzajna xi one-off commissions li ma kinux mistennijin jirrepetu ruhom. Hemm ukoll dħul mill-exchange illi minkejja li l-bank għaddej bi proġett ta' de-risking u restructuring irnexxinna nibqgħu anzi ftit aħjar mis-sena l-oħra minħabba żieda fil-volum mill-retail business u fl-aħħar mill-aħħar kien hemm ukoll fair value gains. Prattikament kien hemm żieda fil-prezzijiet tas-swieq fuq investimenti li għandu l-bank. Min-naħa l-oħra kif semmejt inti, il-kost żiedu sostanzjament kien hemm żieda ta' 18 miljun jew 27%. Primarjament ir-raġunijiet wara din iż-żieda fil-kost kienu 4 kbar.
Fosthom kanna transformation program li semmiet iktar qabel Elvia, hemmhekk il-bank qed jinvesti fi strateġija aħjar, f'compliance policies aħjar biex ikun iktar resilient għal challenges. Ovvjament l-HR li dejjem il-bank biex iżomm ma' challenges irid ikompli isaħħaħ eżatt il-human resources tiegħu ukoll irnexxielu jilħaq ftehim ġdid ta' ftehim kollettiv ġdid mal-ħaddiema u allura dan iwassal għal xi żidiet ukoll. Spejjeż tal-IT fil-verità għaddejjin ukoll kif ġieli semmejna f'tibdil tas-sistema bankarja li hawnhekk wasalna f'livell avvanzat ħafna. U għall-aħħar ta' din is-sena ħankunu qegħdin nimplementaw sistema state of the art u nirreplacejaw dik li għandna llum. Ukoll din is-sena esperjenzajna cyber attack li ovvjament din daħlitna fi spejjeż li huma one-off mhux hopefully ma jerġgħux jirrepetu ruhom, fejn il-bank hawnhekk investa biex kemm jista' jkun jirkupra lura l-ammonti kollha li ħarġu b'qerq u kif ukoll jassigura li s-sistemi tal-IT huma iktar safe għal riski simili bħal dawn. Marisa, forsi tista' tispjegana kif marru loqsma differenti tal-operat matul dan il-perjodu, partikolarment fl-erja tal-impairment, u forsi tispjega l-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna x'inhi eżattament impairment. Iva, l-impairment huwa dak il-provvediment li jagħmel il-bank regolarment biex kind of iwarrab għal dak il-probabilità ta' self ħażin li jistem ovvjament inti meta tinvesti dan huwa investiment f'self għandek probabilità li jmurlek xi percentaġġ ħażin. Dan huwa l-impairment charges huma provvediment għal dan li jista' jmur ħażin. F'dawn is-sitt xhur ta' din is-sena kellna ftit inqas minn miljun bħala impairment charge. Meta mqabbel ma' sena l-oħra kienet pjuttost negattiva għaliex is-sena l-oħra kien hemm 20 miljun reversal fl-impairment. However, din ma kienx in-norma, ġifieri ma kienx mistennija li terġa' tirrepeti ruħha. Ir-raġuni li waslet għal dan ir-reversal kienu xi settlements li seħħew kif ukoll xi bdil fil-dak li seħħu collateral fis-sigurtà li jagħtu l-klijenti li poġġa l-bank f'pożizzjoni iktar sigur u allura tat-tlok ta' reversals fil-provvediment. Rajna, Marisa, li l-balance sheet tal-grupp komplet tikber u issa laħqet 12.4 biljun. Tista' tispjegana minn xi jikkonsisti dan it-tkabbir fil-balance sheet? Jekk inħarsu lejn il-balance sheet tal-bank, hemmhekk fuq in-naħa tal-assi, primarjament hemm tliet assi sostanzjali. Għandek ovvjament is-self b'4.6 biljun, għandek l-investimenti u għandek ukoll dak li nsejħulhom liquid cash, liquid balances. Dawn il-liquid balances laħqu anzi qabżu l-4 biljuni u dawn kif diġà qed jagħmlu impatt negattiv għaliex il-bank qed jeħel iktar minn miljun f'negative interest f'xahar. Hemm ovvjament bin-nuqqas ta' opportunitajiet bir-risk appetite li għandu l-bank dawn huma ovvja li jkollok dat tip ta' assets fuq il-balance sheet. Għandek is-self illi kif kont qed ngħid laħaq anzi qabeż il-4.75 billion kemm żieda ta' 6% f'dawn is-sitt xhur. U l-investimenti tal-bank li qegħdin madwar 3.5 billion. Hawnhekk kien hawn tnaqqis żgħir minħabba kif għadna l-eżerċizzju tal-capital optimization fejn il-bank hawnhekk xtaq jalloka b'iktar mod effiċjenti l-kapital u għalhekk dan it-tibdil. Min-naħa l-oħra tal-balance sheet, il-liabilities kif nafu aħna, hemmhekk iddominata mill-customer deposits. Għandek 10.6 billion in customer deposits li ġifieri 86% tal-assets tal-bank huma funded mill-customer deposits. Ovvjament dan il-livell ta' depositi flimkien ma' market share b'saħħtu li għandu l-bank huwa definitivament vot ta' fiduċja fil-Bank of Valletta. Issa semmejt is-self. Forsi tgħidna kif kien l-andament tas-self. Is-self kif qed ngħidu f'dawn l-ewwel sitt xhur żdied madwar 6% u kien across the board, jiġifieri f'kull tip ta' self, kemm dak fid-djar, kemm f'kummerċ, kif ukoll għal raġunijiet personali. Il-bank ukoll nieda xi skedi ta' self like SME Invest u oħrajn li dawn komplew għenu f'dan ir-rigward. Marisa, semmejt referita d-depositi tal-bank li daw baqgħu jiżdiedu għal 10.6 biljuni. Dan kif għadt inti vot ta' fiduċja kbira fil-bank minkejja r-rati tal-interessi baxxi. Forsi tgħidna xi fisser dan għall-bank.
Iva, kif inti l-klijenti xorta baqgħu jażlu li jiddepozitaw fil-banek Maltin fosthom il-BOV u jżommu l-likwidità minħabba ovvjament li dejjem qed jistennew l-opportunitajiet għaliex ir-rati ta' imax huma baxxi. F'dawn is-sitt xhur infatti kellna żieda ta' iktar minn 200 miljun f'depożitu roughly 4%. Kienu però l-iktar ġejjin minn qasam dak li nsejħulu retail business illa għaliex min-naħa l-oħra fejn jidħlu depożiti ta' klijenti barranin, hemmhekk minħabba l-policy u l-istrateġija li beda l-bank ta' de-risking kellna pjuttost tnaqqis sostanzjali fid-depożiti. Grazzi Marisa ħandur ftit fuq Elvia. Il-bank jagħti rapporta li laħaq livell ta' ratios kapitali b'saħħithom. Kemm importanti dan għall-bank? Ħafna. Kif semmejt qabel anke meta tkellimna fuq id-dividend illi bank u speċjalment bank bħal Bank of Valletta li huwa a systemically important bank ikompli isaħħaħ il-kapital tiegħu, il-kapital regolatorju tiegħu hija l-overarching objective. Il-shareholders funds, l-equity, fl-aħħar ta' Ġunju għall-ewwel darba qabżu il-biljun euro. U wieħed jinnota illi iktar minn 60% ta' dan l-equity huwa magħmul minn dak li jissejjaħ kapital permanenti għaliex għax huwa fit-tip ta' share capital u share premium. L-aħħar għalkemm tkellimna fuq id-dividends qabel, għalkemm ma tax cash dividend f'Diċembru li għadda l-bank, qassam dak li jedulu bonus shares fejn ikun qabad parti mir-riservi u jkun ikkapitalizzhom u xort huwa ta' benefiċċju għall-azzjonisti. Il-tkabbir jew tisħiħ tal-capital ratios u hawnhekk primarjament nitkellmu fuq żewġ tipi ta' ratios, wieħed minnhom huwa it-Tier 1 ratio u l-ieħor huwa total capital adequacy ratio. It-tnejn li huma meta mqabblin ma' dawk ta' Diċembru naraw illi kien hemm tisħiħ. Il-Tier 1 ratio li waqsu l-gold standard fl-aħħar ta' Ġunju kien jammonta għal 19.1% illi huwa ratio li huwa tajjeb imma kifet met inti a systemically important bank huwa meħtieġ illi jkollok ratios b'saħħithom. Minħabba dan il-bank għandu strateġija dak li seħulu ta' capital planning. U meta nitkellmu fuq capital planning, hemm żewġ tipi ta' kapital. Hemm dak li huwa qisu l-core capital li ħafna minnu ġej mill-profitti li jiġu miżmuma u miżjudin mal-kapital tal-bank u dak huwa 19.1% li semmejt jiena. U tip ta' kapital regolatorju ieħor huwa dak li huwa it-Tier 2 capital. Iktar kmini din is-sena, il-bank ħareġ b'suċċess 50 miljun subordinated debt, kien hemm maturities ta' żewġ papers oħra. Imma dil-issue tal-50 miljun subordinated debt kienet b'suċċess infatti għalqet qabel. U iktar tard din is-sena, il-bank ħajoħroġ tip ta' strument ieħor li jgħidulu an additional Tier 1 instrument illi peress li huwa pjuttost complex bħala instrument mhux se jkun intis għal retail imma pjuttost tal experienced investment. Ir-regolazzjoni dejjem tiżdied fejn tidħol AML, fejn tidħol likwidità, allura li bank iwarrab u jżomm u jsaħħaħ il-pożizzjoni tal-kapital tiegħu hija fl-opinjoni tiegħi sinjal ta' għaqal għax b'dan il-mod tkun qed tibni bank b'saħħtu, bank sigur illi jkun iktar resilient għal ċerta affarijiet illi jistgħu jinqalu. Elvia, il-bank din il-ġimgħa kellu reviżjoni tar-rating tiegħu minn Standard & Poor's. X'wassal għal dan? Mela, il-downgrade li tħabbret bażikament dakinhar li ħabbarna riżultati kienet kważi mistennija u għaliex qed ngħid hekk. Is-sena l-oħra l-S&P taw ir-rating tal-bank bħala BBB negative outlook. Mela meta l-credit rating agencies jagħmlu negative outlook qed jagħtu sinjal illi fil-darba li jmiss da x'aktarx illi ħajkun hemm downgrade. Tajjeb insemmu wkoll illi l-S&P meta ħarġu wkoll rapport fuq Malta ftit tal-xurilu
qalu illi l-Anchor Bank rating ta' Anchor Bank f'Malta huwa fir-reġjun ta' BBB-. Mela l-BOV li huwa l-ikbar bank f'Malta illi aħna ġejna rejtjati BBB- kienet biex ngħidlek mistennija. Issa ukoll il-BOV ħabbar ukoll li Raiffeisen Bank International ser ikun qed joffri servizz ta' clearing fid-dollaru Amerikan għall-bank. Dan kemm huwa importanti għall-BOV? Ħafna. Iktar kmini din is-sena il-bank ġie avżat mill-ING li kien l-aħħar bank li kienet joffri il-USD clearing capabilities il-BOV illi daċta jittermina dan is-servizz mal-bank. Infatti dan jispiċċa lejn l-aħħar ta' din is-sena. Il-bank kompla x'konna ġabdejna qabel biex jirreplacja lill-ING u li jsib an alternative US dollar correspondent. Huwa importanti għax inti biex tagħmel clearing ma' banek Amerikani fejn nitkellmu fuq USD payments, irid ikollok dat tip ta' arranġament. Kien ta' sodisfazzjon kbir illi il-bank mexa u għandna l-arranġamenti issa in place ma' Raiffeisen illi ħajjikkaverja parti kbira mill-requirements li għandna fejn jidħol id-dollaru Amerikan. Din hija di immediate solution għax in the longer term il-bank irid ikompli isaħħaħ l-istrutturi tiegħu biex ikabbar dawn it-tip ta' arranġamenti u parti mit-transformation program illi semmejt li l-bank għaddej fuq perjodu ta' sentej ħadħares ukoll lejn din l-erja biex il-bank ikun f'pożizzjoni biex ikollu aktar direct relationship correspondence. Tajjeb ngħidu wkoll illi it-tnaqqis jew l-ħruġ ta' banek kbar Amerikani minn dan is-servizz ilha ġejja over the past few years. Inti għandek l-idea ta' riski u Malta bħala critical mass, bħala volumi, m'għandekx volumi kbar illi ħajattrattaw xi banek kbar. Imma having said that, apparti Raiffeisen il-bank qed jieħu wkoll passi oħra biex jipprova jsaħħaħ din l-erja. Grazzi ħafna Elvia, kif ukoll grazzi wkoll Marisa, grazzi tal-li kontu magħna, grazzi tad-dettalji li tajtuna u l-ispjega tagħkom, żgur kienet ta' benefiċċju ħafna l min qed jismana.